Inselmilkom u nistedinkom ma' 73 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Nawguralkom lejt it-tajjeb. Il-mulej għam mill-imwiet tassew, verament, għam minn bejn l-imwiet, alleluja. Fil-Vanġelu tal-Quddis ta' filgħodu sejrin nisimgħu dik is-silta sabiħa minn San Ġwan fejn jinstab il-qabar vojt ta' Ġesu. Marija li ssib il-qabar vojt u tafża lil Pietru lil Ġwanni li bil-ġirja imorru jesperjenzjaw dak il-qabar vojt. Dak il-qabar vojt illi jissa jsir is-sinjal tal-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet. Dak il-qabar vojt illi ġimħares mill-insara matul is-sekli sal-ġurnata tal-lum għax huwa il-prova materjali, tangibbli tal-qawmien tal-mulej tagħna Ġesu Kristu minn bejn l-imwiet. Kemm hu sabiħ ir-rakkont ta' Ġwanni li jasal l-ewwel li ma jistenna lil Pietru, ta' Pietru li jidħol u bħal Ġwanni ftit sekondi wara kull ma jsib huwa l-qabar vojt u l-faxex li fih kien geżwer li mallem mejjed qabel ma ndifen f'dak il-qabar ġdid ta' Ġuseppi ta' Arimatija. Xi ġmiel, dawk il-faxex li huma sinjal tal-fraġilità umana, tal-ħajja tal-bniedem li tibda imma trid tintemm. Ekku Ġesu jħalli id-dufija tal-umanità tiegħu, il-fraġilità tal-umanità tiegħu, il-limitazzjoni tal-umanità tiegħu ħallihom fil-qabar biex jikkonferma li mhux biss kien qam minn bejn l-imwiet imma li kien qam f'ġisem glorjuż. Din hija l-festa kbira li aħna ninsara llum qegħdin niċċelebraw. Din hija l-festa solenni illi hija s-sies kif jgħidilna l-Apostlu missierna San Pawl tal-fidi tagħna għax jekk il-mulej ma qamx minn bejn l-imwiet firħa hi il-fidi tagħna, vojta hi it-tama tagħna, bla raġuni hi l-imħabba tagħna. Jalla d-dawl tal-qabar vojt ifakkarna li l-mulej huwa ħaj u bħalma sejrin nisimgħu fil-Vanġelu ta' flaxija, l-Vanġelu ta' Emmaus, jimxi dejjem magħna fit-triq tal-ħajja u magħna fil-qsim tal-kelma u fil-qsim tal-ħobs. Jalla l-ferħ tal-qawmien ikun dejjem il-qawwa u s-saħħa tagħna. Lejt it-tajjeb, il-mulej jagħtikom is-sliem, inselmilkom من قلبي.